Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ddeċida li appoġġa l-ħatra tal-imħallef emeritu Joseph Zamit Mekien bħala Ombudsman kif propost mill-Prim Ministru. Il-Grupp Parlamentari qed jistenna li nhar it-tnejn il-Gvern ressaq mozzjoni li biha l-Parlament jitlob lill-President ta' Malta biex jaħtar lil Joseph Zamit Mekien bħala l-Ombudsman il-ġdid. Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg ser ikun qed jissekonda din il-mozzjoni bħala turija ta' appoġġ u fiduċja fl-imħallef emeritu Joseph Zamit Mekien u l-membri parlamentari kollha tal-Partit Nazzjonalista se jkunu qegħdin jivvotaw favur din il-mozzjoni li jrid ikollha l-appoġġ ta' mhux inqas minn 2/3 tal-membri kollha tal-Kamra tad-Deputati. Intant, il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ddiskuta wkoll il-ħatra ta' persuna li għandha tieħu l-kariga ta' Kummissarju għall-Istendis fil-ħajja pubblika, rwol illi kien okkupat mill-Avukat George Hisler u li għadu vakanti. Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista esprima d-diżappunt tiegħu għal fatt illi l-Prim Ministru mhux dispost li jasal 15 dwar persuna biex tinħatar mill-Parlament bħala Kummissarju għall-Istendis fil-ħajja pubblika. Fis-qarrija ntqal li Robert Abela ilu xhur jagħmilha diffiċli biex ikun hemm diskussjonijiet bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra rigward ħatriet importanti bħal huma dawk tal-Ombudsman u tal-Kummissarju għall-Istendis fil-ħajja pubblika. Din is-sitwazzjoni qed twassal biex kwalunkwe każ li jitressaq quddiem il-Kummissarju għall-Istendis fil-ħajja pubblika ma jiġix investigat u ma jkun hemm l-ebda deċiżjoni dwaru. Partit Nazzjonalista qal li Abela qed jikkondradixxi lilu nnifsu u qed jikdeb meta jgħid li l-kap tal-Partit Nazzjonalista qed imur lura minn kliemu u għandu jieqaf ikaxkar saqajh fuq dawn id-diskussjonijiet. Partit Nazzjonalista saħaq illi l-arroganza ta' Robert Abela hija waħda bla limitu, tant illi din l-arroganza waslet sal-punt illi saħansitra tħalli staġnati għal żmien twil żewġ istituzzjonijiet essenzjali għal pajjiżna.